11 ta' Ottubru San Giovanni 23 Papa għex bejn l-1881 u l-1963. Il-Papa li twiled fqir għex fqir u miet fqir. Fil-25 ta' Novembru tas-sena 1881 Angelo Giuseppe Roncalli twiled f'Sottolmonte ħdejn Bergamo. Missieru kien Battista Roncalli u ommu kien jisimha Marianna Mazzola. Huwa ġie magħmed dakinhar stess. Kien minn familja numeruża ta' bdiewa u ferm foqra. Fis-sena 1904 ordna saċerdot. Minn meta qaddess qatt ma naqas li jagħmel irtir kull sena. Kien ikur irtir ta' 8 ijiem. Ta' spiss kien jagħmel pellegrinaġġ għal xi santwarju tal-Madonna fl-Italja u f'pajjiżi oħra. Matul l-ewwel gwerra kien soldat u bħala saċerdot kien il-kappillan tal-Isptar ta' Bergamo. Fl-1921 kien inkarigat mill-opri missjonarji tal-Knisja kollha. Fl-1924 laħaq professur tal-patroloġija fl-Università tal-Lateran. Fl-1925 kien ikkonsagrat isqof għall-Knejjes tal-Lvant. Mis-sena 1924 sa 1944 kien viżitatur apostoliku. L-aħħar 20 sena kien nunzju apostoliku f'diversi minn dawn il-pajjiżi tal-Lvant, anki fl-aħħar snin qabel il-Konċilju Vatikan II fl-Ewropa. Il-Papa Piju XII fl-1952 għażlu bħala Patriarka ta' Venezja. Fl-1953 ġie innominat kardinal mill-istess Papa Piju XII. Imbagħad bejn is-snin 1954 u 1957 ħasem f'diversi laqgħat pastorali u pellegrinaġġi f'diversi pajjiżi. Fid-9 ta' Ottubru tas-sena 1958 miet il-Papa Piju XII. Fit-28 ta' Ottubru 1958 ġie elett Papa. Huwa kiteb diversi enċikliċi. Fil-31 ta' Marzu 1961 ħareġ l-enċiklika Mater et Magistra. Fl-1963 sejjaħ Konċilju Ekumeniku u ftit wara l-istess sena tal-1963 ħareġ l-enċiklika Pacem in Terris. Huwa miet fit-3 ta' Ġunju tas-sena 1963 imma l-festa tiegħu issir illum 11 ta' Ottubru, il-jum meta nfetaħ il-Konċilju Vatikan II li allura kienet issir festa ta' Marija Alla li issa ġiet trasferita għall-ewwel ta' Jannar. Giovanni 23 magħruf mill-poplu bħala il-Papa Buono ġie iddikjarat beatu mill-Papa Giovanni Pawlu II fit-3 ta' Settembru tas-sena 2000 flimkien mal-Papa Piju IX u ġie kanonizzat flimkien mal-Papa Giovanni Pawlu II fis-27 ta' April tas-sena 2014. Illum il-ġurnata Giovanni 23 huwa magħruf bħala il-Papa Buono, il-Papa Twajjeb. Dawn li ġejjin huma pariri spiritwali minn għand dan il-Papa Qaddis Giovanni 23 biex ngħixu ħajja tas-sew nisranija. L-atti eroiċi mhumiex dejjem meħtieġa meta l-ħajja tkun offerta dejjema għas-servizz ta' Kristu, tal-Knisja tiegħu u tal-Erwieħ, dan hu biżżejjed għall-qudussija u l-glorja tagħna. Għal min iżomm ħarstu f'Alla u jittama fih ma jinħasad minn xejn, anqas il-mewt ma tasal taħżdu. Il-mewt hi ġrajja sagra biex twassal għal glorja u lena eterna. Parti kbira mid-dinja tgħix bit-paċpiċ. Aħna nimxu wara l-Vanġelu, l-unika verità li ma tispiċċa qatt. L-imħabba
hija l-essenza tal-qdusija. U dawn li ġejjin huma pariri dwar il-familja. U meħtieġ li l-familja tiġi mħarsa u li n-nisa jiddeventuha b'kuraġġ u jżommu posthom b'sens ta' responsabbiltà f'din l-opra. Jaħdmu bla waqfien billi joqogħdu attenti, jikkoreġu, jgħallmu u jażlu bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. U meta hu meħtieġ għandhom ifittxu l-għajnuna tal-liġi ċivili. Hi tajba dik il-familja li fiha l-imħabba reċiproka tkun tixel bħal fjamma fl-eżerċizzju ta' kull virtù. Pariri dwar it-talb. It-talb hu n-nifs tar-ruħ. Hi ħasra li d-dinja tħares lejn il-ħwejjeġ spiritwali bħala oġġett ta' dwejja. Huma ftit dawk li jitolbu u huma ftit ħafna dawk li jafu jitolbu tajjeb. Titlob ifisser tikkomunika ma' Alla, tagħti qima lil kobor bla qis tiegħu, tafda bħala iben fil-missier tas-sema, tfaħru, titolbu maħfra, tirringrazzjah, titolbu bħerqa. It-talb fil-ġewwieni tar-ruħ wiċċ imwiċċ ma' Alla għandu valur li xejn ma jelbu jew li jasal joqgħod floku. Din li ġejja riflessjoni sabiħa oħra minn tiegħu, il-paċi tal-mulej titlob firda sħiħa minna nfusna u telqien sħiħ mir-rida tagħna li trid il-ġid u l-kumdità f'ħajjitna. Meta r-ruħ tilħaq l-indifferenza sħiħa fejn jidħlu persuni, inkariki u tibdil ta' postijiet u karrieri ftit jew wisq ta' xorti tajba, dik hija il-paċi vera. It-tagħlim tal-imitazzjoni ta' Kristu jitħaddet eżatt dwar dawn il-punti. Għażel aktar ir-rieda ta' ħaddieħor milli tiegħek. Għażel aktar li jkollok anqas milli aktar. Għażel l-iżgħar post. Għażel dejjem u itlob li ssir ir-rieda t'Alla sal-punt li jekk dan iġib miegħu u ġieħu mrar, dawn ukoll isiru għajn ta' ferħ. U ftakar fit-talba, ħu mulej il-libertà kollha tiegħi. U din li ġejja hija talba ta' San Ġwanni 23. Mulej, għallum biss, se nwettaq għall-inqas ħaġa waħda li ma tantx għandi ftit nagħmilha. Jekk offendewni nagħmel minn kollox biex ħadd ma jkun jaf. Mulej għallum biss, nemmen fidi ferma, anki jekk iċ-ċirkustanzi ikunu kontra, u li l-providenza tal-ħanin Alla tieħu ħsiebi, bħalli kieku xejn ma jeżisti aktar fid-dinja. Mulej għallum biss, ma nibża xejn, u speċjalment ma nibża xejn nuri l-apprezzament tiegħi lejn dak li huwa sabiħ u nemmen fit-tjubija. Amen.